Jista' jkun ta' għajnuna kultant li nagħmlu pass lura u naraw b'mod iktar wiesa'. Is-saltna mhux biss hi ikbar mill-isforzi tagħna, imma hi usa mill-viżjoni tagħna. F'ħajjitna aħna naslu biex inwettqu biss farka mill-ħidma tal-għaġeb ta' Alla. Xejn minn dak li nagħmlu mhu komplut, li hu mod ieħor kif ngħidu li s-saltna dejjem hi ogħla minna. L-ebda stqarrija ma tgħid kull ma kellu jingħad. L-ebda talba ma tesprimi b'mod sħiħ il-fidi tagħna. L-ebda rara ma ġġib il-perfezzjoni. L-ebda żjara pastorali ma twassal għall-milja. L-ebda programm ma jwetta il-missjoni kollha tal-Knisja. L-ebda set ta' għanijiet ma jinkludi kollox. Hekk aħna niżraw żerriegħa li jum wieħed għad tikber. Insaqqu żerriegħa li diġà ġiet miżruha għax nafu li hemm mistura fiha il-wegħda tal-futur. Impoġġu pedamenti li rridu min jibni fuqhom. Nipprovdu ħmira li tħalli effetti li hemm mill-ħiliet tagħna. Ma nistgħux nagħmlu kollox u meta nintebħu b'dan b'xi mod inħossuna ħielsa. Dan jgħinna nagħmlu ħaġa u nagħmluha tajjeb ħafna. Tista' ma tkunx kompluta, imma ibidu, pass fit-triq, opportunità għal grazzja ta' Alla biex tidħol u tagħmel il-bqija. Forsi maħna qatt ħanaraw ir-riżultati finali. Imma dik hi d-differenza bejn l-imgħallem tal-bini u l-ħaddiem. Aħna ħaddiema u mhux l-imgħallmin tal-bini, ministri, mhux messija. Aħna profeti ta' futur li mhux tagħna. Amen.